Issa huwa żmien li nikdbu l-kapitlu li jmiss għall-poplu tagħna. Dan kien kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kif il-ġimgħa filgħaxija ingħalaq il-Kungress tal-Partit Laburista bit-tema Malta Aqwa ikteb il-kapitlu li jmiss u folla kbira ta' nies u f'atmosfera mill-isbaħ. F'diskors pożittiv il-Prim Ministru tenna kif bl-idejat li ħarġu minn dan il-Kungress minn firxa wiesa ta' persuni mis-soċjetà dan il-Gvern se jkun ambizzjuż aktar minn qatt qabel għall-manifest elettorali tiegħu li jmiss biex jibqa' jkun ta' tarka għall-familji u n-negozji. Bnejna Malta ta' suċċess, bnejna Malta ħjar. Immissa wasal iż-żmien li jkollna Malta aqwa. U smajnikom, intom qed tibnu magħna il-Malta li tridu intom. Il-kapitlu li jmiss. Qed indawru l-idejat kollha tagħkom fil-proġett tagħna. Intom vera fiċ-ċentru tal-politika tagħna. L-politika tibnu intom, u mbagħad aħna inwettquha flimkien magħkom. U dawn huma l-idejat tagħkom. Hawnhekk il-Prim Ministru tkellem dwar is-sitwazzjoni ġeopolitika li għaddejja bħalissa madwar id-dinja fost l-oħrajn bl-isplużjoni fil-prezzijiet tal-fuels f'pajjiżi madwarna, però tenna li bit-tmexxija għaqlija biħsieb u mingħajr sparpaljar f'Malta biss baqa' kollox stabbli. Dr. Abela mela ċen fuq il-garanzija li dan se jibqa' jkun gvern li jnaqqas il-pis tat-taxxi fuq il-familji u n-negozji li jifrex il-prosperità ekonomika ma' kurrokna tal-gżejjer tagħna u fuq kollox li jinvesti dejjem aktar fis-soċjal biex uliedna ikunu fost l-aktar Ewropej li jimxu l-qudiem. Komplu gawdu l-ħajja, komplu investu u kabru, għax aħna jiġri x'jiġri se nkunu hemm għalikom kollha. Il-war chest mimli aktar minn qatt qabel. $250 billion and counting imġemmejn għalikom. U erġajna lesti biex kull maltempata nelbuha flimkien. Anzi, dik il-maltempata, dik l-isfida aħna naqilbuha f'opportunità għalikom. Dr. Abela sostna kif ħadd ieħor jagħmel il-konferenzi biex jipprova jbeżża u jdaħħal l-inċertezzi, imbagħad ma jafux jirrispondu l-aktar mistoqsija sempliċi li saret minn One News dwar kemm hu l-prezz tal-petrol u d-diesel f'pajjiżna. Tena li nbidlu l-kapijiet nazzjonalisti ma twemmin baqa' l-istess, politika ta' awsterità u li jħalli suq is-suq. Għalhekk tkellem dwar id-differenza tal-politika tal-Partit Laburista b'ekonomija b'saħħitha, karrieri ta' kwalità, l-aqwa pensjoni u miżuri għal żgħażagħ biex isiru sidin ta' darhom għal-ġenituri u l-akbar tax cuts għal-ħaddiema fl-istorja. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela tkellem dwar l-akbar konsultazzjoni li qatt saret f'pajjiżna, dik tal-Viżjoni Malta 2050 li seħed bi pjan fejn warah għandu poplu sħiħ. Dan biex fl-aħħar mill-aħħar pajjiżna jkun l-aqwa fl-edukazzjoni, fl-intrapriżi u negozji u li l-identità tal-Maltin u l-Awċin tkun il-pedament tal-prosperità ġdida fejn iksbu ħelsien fis-settur tal-enerġija waqt li l-investiment fi spazji ħodor u miftuħa jibda jisboq dak fl-infrastruttura. Il-Prim Ministru Robert Abela għalaq id-diskors tiegħu b'messaġġ b'saħħtu bħala poplu maqut se jkompli jaħdem għal pjan ta' ġensna. Malta l-ewwel u qabel kollox. Dak li wettaqna huwa biss il-bidu. Magħna tafu fejn qegħdin u magħna tafu fejn sejrin. Malta ċertezza u stabbiltà. Malta ġusta, pajjiż ta' kwalità, ekonomija b'saħħitha, futur għal uliedna. Lejn prosperità ġdida, Malta aqwa flimkien nikdbu il-kapitlu li jmiss. Grazzi minn qalbi.